Bil-kuntrarju ta' dak li qed isostni l-Partit Nazzjonalista, l-indikaturi ewlenin qegħdin juru sinjali ċari ta' irkupru ekonomiku. Fil-fatt, indikaturi ekonomiċi ewlenin ippubblikati dan l-aħħar qed juru sinjali qawwija ta' bidla fid-direzzjoni minn wara l-elezzjoni. Konferma li tnaqqis fir-ritmu ekonomiku ta' qabel l-elezzjoni qed jitwaqqafu lid-direzzjoni tal-politika ekonomika tal-Gvern poġġiet il-pajjiż fit-triq għall-irkupru. L-indikaturi ewlenin huma kejl ta' attività ekonomika li jagħtu indikazzjoni ta' direzzjoni futura tal-ekonomija. Wieħed minn dawn l-indikaturi huwa l-importazzjoni ta' kapital jew beni kapitali li jikkontribwixxu b'mod sinifikanti għat-tkabbir ekonomiku ta' Malta. Il-figuri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jikkonfermaw li minn nofs tal-2013 dawn żdiedu 38% fit-tielet kwartu 77% fl-aħħar kwart tal-2013. Fejn jidħol il-kommerċ bl-imnut bil-kuntrarju ta' dak li qed tipprova sostni l-Oppożizzjoni f'Diċembru tal-2013 kien hemm żieda ta' 1.4% fuq is-sena ta' qabel. Dan huwa riżultat pożittiv u inkoraġġanti meta wieħed iqis li matul l-istess perjodu il-pajjiżi taż-żona euro soffrew waqa' negattiva ta' 1.6%. B'riżultati bħal dawn il-Gvern jinsab determinat li jkompli jibni fuq dawn is-suċċessi biex jiżgura li r-rankatura li qed taqbad tkun sostenuta.